Aktar minn 400 persuna applikaw l-iskema li qed sosten lil persuni b'diżabilità u rqabathom fil-komunità. Permezz ta' dawn l-iskemi u s-servizzi, persuni b'diżabilità jista' jkollhom għajnuna ta' support worker mill-Aġenzija Support jew carer tal-għażla tagħhom, inkluż assistent personali skont is-sigħat ta' għajnuna li l-persuna jkollu bżonn. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support, Ruċi Berra, spjegat li dan is-servizz għandu 3 għanijiet li huma assistenza personali, soċjalizzazzjoni u intervent għal bżonn tal-individwu. Hija spjegat li s-servizzi kollha huma mirati biex jinkoraġġixxi iktar l-indipendenza fil-ħajja ta' kuljum, kif ukoll support biex persuni b'diżabilità jkunu jistgħu jieħdu ħsiebhom tagħhom infushom. Bħala Aġenzija Support noffru diversi skemi biex ngħinu l-persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom biex ikomplu jgħixu fil-komunità. Dan is-servizz jinvolvi li l-familja ġeneralment isibu l-personal assistant huma u l-Aġenzija toffri s-sussidju. L-Aġenzija Support toffri 3 skemi differenti li permezz tagħhom toffri sussidju biex il-familja tkun tista' tqabbad assistent personali tal-għażla tagħha. Xi Berra spjegat li l-iskemi ta' direct payment hija meta persuna tagħżel carer tal-għażla tagħha u l-Aġenzija Support tkun qed tagħti sussidju biex tkun tista' tħallas tas-servizz. Il-vantaġġ ta' direct payment huwa li tista' tagħżel il-ġranet u l-ħinijiet skont il-bżonn, iżda ma jistax jaqbeż 12 sija fil-ġimgħa. Bl-iskema ta' jixi b'mod indipendenti fil-komunità, il-klient jiġi mogħti għajnuna għal minn tal-inqas tedinzija fil-ġimgħa jekk huwa adult. Is-servizz tal-komunità għandna 113 il-familja li qegħdin jibbenefikaw, u mbagħad inti għandek skemi fej pereżempju servizz huwa ta' 12 sija u hemmhekk għandek fuq 113 il-familja oħra li jibbenefikaw. Imbagħad għandek skemi li huma sa 30 sija u hemmhekk għandek kważi 100 familja oħra. U bil-personal assistant għandek 74 familja oħra b'diżabilità li qed jibbenefikaw. Ruċi Berra saħqet li l-persuni li xuq jgawdu minn dawn l-iskemi jridu r-resqu t-talb tagħhom lill-Aġenzija fejn professjonisti fosthom social workers jevalwaw il-każ u jitħejja rapport li jgħaddi għand board intern li jarbet talbiet kollha u jistabbilixxi l-kririjiet u l-ispejjeż li jrid jiġu koperti.